Il-Ministru responsabbli mill-inklużjoni Giulia Farrugia m'għandix idea kemm huma l-LSEs li hawn neqsin bħalissa fl-iskejjel u wisqan qastaf kemm hemm tfal li se jiġu affettwati mill-bidu tas-sena skolastika ġdida. Wara konferenza tal-aħbarijiet li indirizzat Giulia Farrugia nnifisha bit-titlu Aktar għajnuna għal ġenituri ta' tfal b'diżabilità, Net News staqsa lill-Ministru propju dwar id-diffikultajiet ta' dawn il-familji. Fosthom il-fatt li tant hawn nuqqas ta' LSEs fl-iskejjel tal-Gvern illi familji qed jiġu sfurzati ma jibatux it-tfal tagħhom l-iskola. Kriżi illi ilha snin ma tiġi indirizzata u li ipis kbir fuq il-ġenituri propju xarejn qabel tibda s-sena skolastika ġdida. Iżda minkejja r-responsabbiltà tal-Ministru li suppost ħares dawn it-tfal bi bżonnijiet varji, Giulia Farrugia la kienet taf kemm hawn LSEs nieqsin u wisq anqas l-ammont ta' tfal li qed jiġu affettwati, tant illi farfret fuq il-kollega tagħha Clifton Grima. Ministru, kemm hawn nuqqas ta' LSEs fl-iskejjel? Ħdina situazzjoni li kull sena tiġi mistoqsija, l-importanza li nkomplu ninvestu fis-settur tal-inklużjoni, taħdidiet li jkunu għaddejjin mod regolari mal-Ministru tal-Edukazzjoni biex inkomplu insaħħu dan l-investiment. Għandek numru imma ta' kemm LSEs m'hawnx available? Hija tista' mistaqsija direttament biex ikollok figura preċiża mal-Ministru inkarigat mill-LSEs. Għall-inqas taf kemm hawn tfal li qed jiġu affettwati allura? Jiena ngħidlek li l-assessjar isir kuljum u allura ifisser li l-istatistika kuljum qiegħda tkun aġġornata. Ma inti konxja li dawn ma jistgħux jidħlu f'Settembru l-iskola mingħajr LSE? Jiena konxja mill-fatt li sa dalodu stess aktar tfal qed ikunu jiġu assessjati u allura dik l-istatistika kuljum qed tkun aġġornata. Meta pressata bid-domandi tagħna dwar il-fatt li hawn nuqqas kbir ta' LSEs, Giulia Farrugia baqgħet tagħżel illi ma tweġibx. Is-settur tal-inklużjoni jaqa' taħtek però ma qed tibqa' tgħidli li responsabilità tal-edukazzjoni. Net News staqsa wkoll dwar id-diffikultajiet kbar li qed jesperjenzaw il-ġenituri fejn jidħlu appuntamenti li tant huma bżonjużi għal uliedhom. B'ġenituri li spjegaw lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet illi l-psikjatra tinfurmhom illi għandha tara lil binthom 3 xhur mid-data tal-vista. Iżda fir-realtà dawn il-ġenituri jingħataw data għal 6 xhur wara, ċoe id-doppju ta' żmien stipulat sabiex issir il-vista meħtieġa. Il-Ministru Farrugia hawn ukoll farfret totalment. Din id-darba fuq il-kollega tagħha Ġotjena Bela u meta din il-Kamra tal-Aħbarijiet insistiet illi hi il-Ministru tal-Inklużjoni viżibilment skomda. Il-Ministru għażlet illi ma twieġeb l-ebda mistoqsija fil-waqt illi wissietna biex inxandru l-kummenti kollha li tatna meta fil-verità ma tat l-ebda risposta. Ejja, f'Lulju għax imissek f'Lulju mbagħad jgħidulhom isma' ma tidu tistennew xa Diċembru għall-appuntament, inti konxja din ir-realtà? Ġifieri se tistaqsini fuq xi ħaġa li taqa' taħt is-settur tas-saħħa. Ma inti l-Ministeru tal-Inklużjoni ta' ġvidi xi ħaġa li għandha din hija xi ħaġa li għandha tinteressak ħafna naħseb jiena. X'qed tirrispondini ma? Okay, thank you. M'intix qed tirrispondini ġifieri. Jiena weġibtek. Importanti li kull gvern, kull amministrazzjoni tagħti widen għat-tfal għal persuni li huma vulnerabbli. U jekk hemm gvern illi ta' prominenza lil dan is-settur, is-settur soċjali, is-settur tad-diżabilità, kien proprju dan il-gvern. Però law ġibni fuq l-appuntamenti u laqas ġibni fuq kemm hemm tfal li jaqgħu taħt ir-responsabilità tiegħek bħala l-Ministru tal-Inklużjoni li qed ibagħtu minnu qasta LSEs. Għandek tkun inti naħseb li tirrispondi għal din ukoll. Jiena tajtek it-tweġiba. Xejn Riolo għal Net News.